Il-ftuħ tal-iskejjel akkosta kollox meta l-pandemija għadha mhix taħt kontroll tkun mossa riskjuża. Kienet qaltilna d-direttriċi tal-ħun Natasha Azzopardi Muscat ftit tal-jimilu f'intervista ma' Net News. Meta inti tiġi biex tiftaħ l-iskejjel, ikun hemm ċertu staggering u anki inti jkollok it-trasmissjoni fil-komunità li tkun taħt kontroll. Jekk inti tipprova tiftaħ l-iskejjel f'sitwazzjoni meta inti trasmissjoni fil-komunità tkun qawwija, huwa riskjuż ħafna. Inti trid tistenna dak il-waqt illi trasmissjoni fil-komunità kemm jista' jkun tkun taħt kontroll u tibda pjan bil-għaqal bil-mod. Għalhekk staqsejna lill-Ministru tal-Edukazzjoni jekk il-Gvern għandux limitu li ma jistax jinqabes f'dawk li huma każijiet f'pajjiżna biex il-ftuħ tal-iskejjel ma jkunx wieħed riskjuż. Bil-Ministru Owen Bonnici ma jweġibx u minflok jgħid biss li l-iskejjel se jiftħu. Dak qed tgħidu inti, jien qed ngħidlek li qed ngħidlek huwa li fattwalment qed jitfasslu linji gwida biex iserħu moħħ il-ġenituri dwar il-protokolli li se jintużaw hekk kif l-iskola terġa' tiftaħ fit-28 ta' Settembru li ġej. Il-Ministru tal-Edukazzjoni 15 ilu qalilna li l-linji gwida għal ftuħ tal-iskejjel huma lesti u qed jiġu diskussi mal-stakeholders kollha. Issa, ġimagħtejn wara, qed jgħidilna li għadhom qed jitfasslu dawn il-linji gwida biex imbagħad jiġu diskussi mal-stakeholders. Mela, bħalissa qed jiġu infassla linji gwidi flimkien mal-awtoritajiet tas-saħħa pubblika illi se jiġu konklużi fis-sigħat li ġejjin. Kif jiġu konklużi dawk il-linji gwidi se jibda proċess ta' konsultazzjoni mal-stakeholders ewlenin. Staqsejna lill-Ministru responsabbli jekk fil-klassijiet hux se jkunu qed jinżammu distanzi soċjali kif wara hu stess ftit tal-imilu fuq il-midja soċjali tiegħu. Madankollu anke hawn ma tax konferma ta' dan. Ġenituri ta' tfal vulnerabbli għadhom imħasba hekk kif l-uniku soluzzjoni li sa issa offra l-Gvern hi li dawn it-tfal jinżammu d-dar. Dan minkejja li l-pjan jidher li hu li tfal l-oħra jattendu l-iskola fiżikament. Intant fil-pajjiż qed jiżviluppaw pożizzjonijiet konfliġenti dwar il-ftuħ tal-iskejjel bil-Union tal-Infermiera tisħaq li l-iskejjel iridu jiftħu u takkuża lill-għalliema li jridu joqogħdu d-dar. Filwaqt li l-unions tal-għalliema qed jinsistu li jekk il-każi jkomplu jiżdiedu bir-rata ta' bħalissa, il-ftuħ tal-iskejjel ikun żball kbir.